Il-Prim Ministru Robert Abela nawgura 11 l-appartament tal-housing fin-naħa t'isfel tal-belt li rreġgħu ħadu l-ħajja b'investiment ta' 750 miljun euro. L-appartamenti għaddew fidejn l-Awtorità tad-Djar fil-preżenza tal-Prim Ministru Robert Abela wara xogħol ta' tisbieħ mill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, dan fil-preżenza tal-Ministri Ijiem Borċu Rodrik Galdes u s-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzu Azzopardi. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes qal li dan il-proġett se jipprovdi ambjent ta' dar lil dawk li l-iktar jeħtieġu l-għajnuna. Qed nirrestawraw u nerġgħu nagħtu l-ħajja mill-ġdid binjiet li ilhom abbandonati 20 ta' snin. U allura l-obbligu li għandu l-Gvern huwa li joħloq blokki ta' appartamenti bħal dawn u anke palazzi antiki li jistgħu jintużaw għal skop soċjali billi jagħmel proġetti bħal dawn. Dan mhux ser ikun l-ewwel wieħed, infatti għandna proġetti ieħor ftit il-bot minn hawn li huwa għaddej bħalissa bl-iskop li anke dawn qed ħajkunu reġenerati. Waqt li ddawwar mal-appartamenti fejn seta' jinnota x-xogħol kbir li sar, il-Prim Ministru tkellem dwar l-investiment bla preċedent li qed isir fil-qasam tal-housing wara snin li matulhom ma sar xejn. Qal li huwa dmir tal-Gvern li jidħol f'każijiet fejn familji ma jistgħux jaslu biex ikollhom saqaf fuq rashom. Waqt li stqar li mhux aċċettabbli li f'pajjiżna jkun hawn imqar familja waħda bla saqaf fuq rashha huwa kien ċar u qal il-housing qiegħed biss għal min għandu bżonnu. Il-Prim Ministru qal li l-investiment fis-settur qed isir ukoll permezz tal-investiment ta' 100 miljun euro mill-programm taċ-ċittadinanza b'investiment. Qal li b'dawn il-fondi qed jinbdew 1700 appartament ġdid waqt l-identifikazzjoni ta' sit abbandonati li jinbidlu f'appartament tal-housing. Ġenerazzjoni soċjali titjib ta' kwalità tal-ħajja tan-nies il-fatt li n-nies ikollhom housing aktar affordabbli u waħda tikkumplementa lill-oħra. Dak kif isser meta jkollok gvern li jkollu viżjoni, gvern li jkun pożittiv, gvern li jkun kommess li jtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies l-aktar dawk li huma qegħdin fil-faxxa l-isfel tas-soċjetà tagħna. Meta mistoqsim il-ġurnalist il-Prim Ministru qal li dik li kienet id-ditta legali tiegħu m'għadix illiċenzjata fil-programm tal-IIP sabiex ma jkun hemm l-ebda ħiel ta' konflitt ta' interess. Bis-saħħa tal-IIP bħalissa qed jinbnew housing soċjali f'aktar minn 20 sit madwar il-pajjiż. Ejja ma nippruvawx inkisru il-housing soċjali. L-IIP kien kontributur ewlieni biex dan il-pajjiż ikollu fondi biżżejjed biex kun jista' jibni il-housing soċjali. Mistoqsi dwar laqat li kellu ma' sidin ta' djar li ġarbu ħsarat minħabba xogħlijiet li jmissu mal-proprjetajiet tagħhom, il-Prim Ministru qal li għaddejn diskussjonijiet biex jiġi provdut rimedju. Qal li l-Awtorità tad-Djar intervjeniet biex toffri saqaf lil familji milquta, ma dan kollu kellu kliem ċar fil-konfront tal-kuntratturi involuti. Dan huma nuqqasijiet li saru mill-iżviluppaturi jew mill-kontratturi u huma jridu jerfgħu il-pis tagħhom. Bħala gvern din nintervjenu ma fl-aħħar mill-aħħar il-pis finali u r-responsabilità finali jrid iġorra min ikkaġuna ħsara. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.